Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Luqa Evanġelista. San Luqa hu l-kittieb tat-tielet Vanġelu. F'dan il-ktieb tal-Vanġelu jgħallem fuq il-ħnina kbira ta' Alla mal-bnedmin u l-aktar mal-midinbin. Magħrufa ħafna hija l-parabbola tal-ibn inħali li hu stess jagħtina. San Luqa huwa wkoll l-awtur tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli fejn jgħidilna kif l-insara tal-ewwel żminijiet kienu jiltaqgħu fit-talb, fil-qsim tal-ħobs u fit-tagħlim tal-Apostli. Il-messaġġ ewlieni tiegħu hu dak tas-soċjetà mibnija fl-imħabba ta' Alla u fuq il-ġustizzja bla diskriminazzjoni bejn mara u raġel, kbar u tfal, Lut u Samaritani, onja u foqra, ġusti u midinbin. San Luqa hu meqjum ukoll bħala l-patrun tal-pitturi, għax-xinat li kien hu li pinġa l-ewwel ritratt tal-Madonna. Jekk ma nafux jekk kienx l-ewwel wieħed li lil Marija pinġa bil-pinsell, San Luqa hu kien dak li bil-pinna tagħna xbija l-aktar perfetta ta' Marija Ġesu. Illum il-Knisja tifraħ bil-kelmiet tal-Iskrittura. Kemm huma sbieħ fuq l-għoljiet ir-riġlejn ta' min iħabbar u jxandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-ris u jxandar is-salvazzjoni.